l-aim tiegħi kien li jsiru jafu bina kemm jista' jkun nies, ħalli n-nies meta nkunu barra, jien hekk irraġunajta kont dak iż-żmien, jarfuna u jien ma jkollix għal spjega ruħi. Relazzjoni meta tkun tossika tant tidħol f'cycle illi diffiċli immens biex toħroġ minnha. I'm grateful li għaddejt mill-ħażin għax il-ħażin kien talima kbira lija biex illum ninsab fit-tajjeb. Insomma mort ix-shelter u kif dħalt ħadd-xokk. Kont literalment nippreferi mmur id-dar nissawwat milli nibqem. Inħoss ċertu imħabba li forsi qatt ma ħassejta qabel għalih għax li jagħmel mija jagħmlu mingħajr qatt ma pretenda xejn lura. U jgħidu hekk tħallih jkollu xi girfek ġewwiġ, tħallih jigirfek inti t-tifel hekk u ma tgħidlu xejn. Tina ċans Mel forsi proponili. Sephora Aquilina, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni minn nhar it-tnejn li ġej. Segwi mit-8.